Il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Politika Soċjali se jaħtar bord ta' inkjesta skont il-liġi biex jagħmel stħarriġ u eżami tal-fatti u ċ-ċirkostanzi kollha marbutin mal-qtil ta' Nicolette Girxi li seħħ fil-11 ta' Awwissu li għadda fl-appartament tagħha fi Swatar. Fi stqarrija t-tlieta wara nofsinhar tħabbar li l-bord se jitmexxa mill-imħallef emeritu Lorenz Quintano. Il-bord se jkollu lan li jiddetermina il-fatti u ċ-ċirkostanzi kollha dwar xajnuna professjonali ingħatat Girxi kull meta talbet jew ġiet riferuta għal tali għajnuna lil servizzi soċjali ta' vjolenza domestika, inkluż dwar il-proċedura tar risk assessment. Girxi inqatlet mill-eks sieħeb tagħha l-Irlandiż Edward William Johnston li fis-sigħat bikrin tal-għadda żvela id-dettalji mal-pulizija ta' dak li kien għadu kemm wettaq. Fl-istqarrija il-Gvern għalli issa il-bord għandu wkoll jirrekomanda jekk hemm xi ħtieġa li jittieħdu miżuri ulterjuri fl-operat tas servizzi soċjali li jiġu offruti lil vittmi ta' vjolenza domestika. Din l-inkjesta se ssir bżieda ma' dik li qed issir mill-bord indipendenti għall-ilmenti dwar il-pulizija li qed iwettaq analiżi separata dwar dan il-qtil. Il-bord għandu 4 xhur biex jissottometti ir-rapport tiegħu filwaqt li l-Gvern ikkommetta ruħu li jippubblika ir-rapport mill-istess inkjesta.